Sorpriża fis-serata ta' Amici li fiha kien nistenni li waħda bejn il-kantanta Maltija Emma Muscat u l-kantanta Taljana Carmen Ferreri tinqala mill-kompetizzjoni. Fil-fatt, f'votazzjoni mhux tas-soltu mill-ġurija ta' Amici, iż-żewġ kantanti ta' talent spiċċaw f'parità, bir-riżultat li ħadd minnhom ma ġie eliminat. Quattro pari restano tutte e due. Kienet ġimgħa jibsa żewġ parteċipanti li jagħmlu l-aqwa tagħhom u preparaw sabiex fis-serata tas-Sibt ma jinqalawx. Fis-serata it-tensjoni fuq wiċċ iż-żewġ kantanti kienet evidenti, però it-tnejn li huma taw wirjiet impekkabbli. Fost l-artisti ta' kalibru, din l-isfida rat is-sem ukoll tal-grupp Il Volo u l-kantanti Arisa u Emma Marrone. Bekk, kif għaddiet minn din l-isfida, l-avventura tal-kantanta Maltija Emma Muscat f'Amici se tkompli biex bit-talent tagħha tkompli s-saħħar.